Quddiem rappreżentanti minn diversi pajjiżi, il-Ministru Jonathan Attard wera li Malta kienet fost l-ewwel pajjiżi li għarfet il-ħtieġa li t-tibdil fil-klima jiġi indirizzat ukoll mill-perspettiva tal-ħaddiema u tas-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Irremarka li fil-waqt li f'ħafna pajjiżi dawn l-isfidi għadhom qegħdin jiġu diskussi, Malta għandha qafas komprensiv li jinkludi liġi ġdida tal-OHSA, strumenti amministrattivi dwar l-istress mis-sħana u kundizzjonijiet meteoroloġiċi estremi, kampanji ta' għarfien, taħriġ bl-ħlas u infurzar proattiv. Ir-riformi leġislattivi li wettaqna fis-settur tas-saħħa u s-sigurtà f'pajjiżna qed jantiċipaw diskussjoni li issa issir fuq livell Ewropew marbuta mal-isfidi klimatiċi, inkluż sitwazzjoni li hija topika ħafna fl-Ewropa marbuta mat-temperaturi għolin. Aħna bħala pajjiż qed nintużaw bħala modell ta' ġurisdizzjoni li nexxilha ddaħħal liġijiet li jipproteġu l-ħaddiema tagħha f'sitwazzjonijiet ta' dan it-tip. B'referenza għal kostruzzjoni fejn il-ħaddiema huma fost l-aktar esposti għal sħana estrema u xemx diretta, ġew spjegati miżuri li daħlu fis-seħħ is-sena l-oħra li jaħsbu għal provvista adegwata ta' ilma tax-xorb, żoni fid-dell, protezzjoni mix-xemx u spazji ta' mistrieħ u miżuri addizzjonali waqt perjodi ta' sħana estrema, speċjalment meta t-temperatura taqbes l-40 grad Celsius. Issemmew ukoll miżuri oħra li daħlu fis-seħħ din is-sena għal waqt twissijiet ta' maltemp qawwi u li jaħsbu għal sospensjoni ta' xogħol fuq barra, fuq soqfa u fuq scaffolding. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol, Josiane Kutajjar, qalet li dan is-seminar wera li Malta mhux biss tirreaġixxi għal sfidi ġodda imma tmexxi bl-eżempju billi tieħu azzjoni konkreta. F'Malta kienet minn ta' quddiem li l-leġislat fir-rigward ta' sħana intensiva imma mhux biss illeġislajna imma offrejna mudell ta' kif dawn ir-regolamenti qed inwassluhom għand il-ħaddiem biex il-ħaddiem vera qed tkun protett mill-elementi ta' sħana u anke mill-elementi tal-kambjament li qed naraw fil-klima. Dr. Kutajjar qalet li dan kollu juri kemm il-ħarsien tal-ħaddiema huwa fiċ-ċentru tal-politika nazzjonali.